Ftehim bejn il-Ministeru l-Ekonomija u l-Fondazzjoni għal Promozzjoni ta' Inizjattivi Intraprenditorjali se jinkoraġġixxi l-iżvilupp ta' idea ġodda minn imprendituri prospettivi. Il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri qal li dan il-ftehim se jwassal biex kumpaniji ġodda igawdu minn pjattaformi diġitali li jgħinuhom jibdew. Matthew Caruana mill-Fondazzjoni Żgħar tkellem dwar is-suċċess miksub permezz tal-pjattaforma ta' crowdfunding li matul l-2020 irnexxilha tikseb rata ġenerali ta' suċċess finanzjarjament ta' 82%. Dan wassal għal 26 proġett ġdid fis-suq. Aħna bħala Żgħar kif nimmexxu l-pjattaforma tal-crowdfunding nofru wkoll għajnuna biex l-startups jew min għandu idea xi proġett nindikawlu fejn l-aħjar jibda, nippjanawlu wkoll xi tip ta' budgeting jew forecasting, niftħulu ftit bibien ukoll min-netwerk tagħna li jkollna, ġifieri nippruvaw ngħinu mhux ġast kemm jagħmel il-kampanja u jiġbor il-flus. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li mhix ix-xogħol biex jinħareġ it-tender ħalli jiskatta x-xogħol fuq il-Cordin Incubation Center. Fil-fatt issa wasal fl-aħħar stadji sabiex kun jista' jinħareġ it-tender ħalli jibda wkoll issa l-bini u koll il-rinnovar tal-Incubation Center bi proġett li jilħaq 13 miljun euro u mbagħad eventwalment konna ċentru ieħor ġewwa pajjiżna fejn nistgħu niġbru hemmhekk l-attività intraprenditorja b'mod partikolari ta' startups kemm lokali wkoll internazzjonali jkunu jridu joperaw minn pajjiżna.